Il-5 ta' Ottubru 1943 titwaqqaf il-General Workers Union. Union li llum il-ġurnata hija l-akbar waħda f'pajjiżna. Aktar minn terz ta' daw kollha li jaħdmu bil-qrieħ f'pajjiżna huma msieħba fil-General Workers Union. Il-General Workers Union twaqfet fost il-faqar li ġabet it-tieni gwerra dinjija u ħadmet biex iġġib il-ġustizzja soċjali. Għan li għadu jmexxi l-ħidma tal-General Workers Union, jgħid is-Segretarju Ġenerali tal-Union Tony Zarb. Il-bżonn li l-ħaddiema jissieħbu f'union bħal mija General Workers Union. Il-General Workers Union sa mitwaqqif tagħha dejjem ħadmet fl-interess tal-ħaddiema tal-pensjoni tal-familji tagħhom. Kienet il-General Workers Union li refat lill-ħaddiema mill-faqar. Kienet il-General Workers Union li mexxiet il-ħaddiema l-qudiem biex jiksbu l-aħjar kundizzjonijiet. U issa f'dan iż-żminijiet qed tkun il-General Workers Union biex tkompli tiddefendi l-kisbiet li jagħmlu l-ħaddiem tul iż-żmien bl-aqda tiegħu fih dan General Workers Union. Il-General Workers Union tħares il-qudiem għax għadha rilevanti għaż-żminijiet tal-lum, b'numru kbir ta' studenti li qed jażlu li jissieħbu fih dana. Din il-ġimgħa ssieħbu il-fuq minn 200 student tal-Università. Tony Zarb tem jgħid li issa lill-poplu daqser jintalab jiddeċiedi min għandu jmexxi lil pajjiżna, il-ħaddiem għandhom joqogħdu attenti x'għażliet jagħmlu u ma jerġgħux jafdaw it-tmexxija tal-pajjiż f'idejn min diġà daħaq bihom. Fl-okkażjoni ta' jum il-General Workers Union, l-amministrazzjoni tal-General Workers Union tefat il-fjuri f'riġlejn il-monument tal-ħaddiema fl-imsida. Jattendu għal din l-okkażjoni kien hemm ukoll il-membri ta' Trade Union Taljana CGIL.